It-taħwit min-naħa tal-Gvern dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali fuq il-Power Station tal-Electrogas qed jiżdied ma' kull ġurnata li tgħaddi. Dan reġa' ħareġ ċar mit-tweġibiet mimlija inkonsistenza tal-Ministru tal-Enerġija Joe Mizzi li spiċċa jġorr il-piż tat-taħwida tal-enerġija fuq spalleħ filwaqt li sieħbu Konrad Mizzi issa qiegħed komdu bil-portafol tat-turiżmu. Joe Mizzi li der skomdu immens malli ra l-ġurnalisti jistennew ħall-ewwel darba minn mindu ħareġ ir-rapport tal-NEO ipprova jaħrab bla ma jagħti tweġibiet, iżda l-ġurnalisti baqgħu jinsistu miegħu għar-risposti. Kumment qasir ħafna dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali, Ministru. L-Awditur li qalu fejn ġew Mizzi, jiena kont qiegħed barra mill-pajjiż qed nagħmel xogħli għall-pajjiż, filwaqt li ħadd ieħor kien qiegħed Malta u li jaħdem kontra l-pajjiż. Mhix dik id-domanda, Ministru, jiena qed nistaqsik x'inhi r-reazzjoni tiegħek għar-rapport li huwa jidher li kundanna mill-bidu sal-aħħar tal-proċess. Ara dak li qed jien fil-Parlament u għandek ir-risposta hemmhekk li kien hemm skorrettezza f'min qed jakkuża lill-interconnector irħas metri mhux veru jintajt fatwali. Kienet ammissjoni tal-Prim Ministru stess li l-interconnector huwa 98 miljun euro fis-sena irħas. Dak spjega li laqqas biss il-kap tal-Oppożizzjoni ma jaf jaħdem id-differenza li kienet jagħmel. Il-Prim Ministru qal li hemm diskrepanza ta' 98 miljun euro fis-sena. Spjega qas il-kap tal-Oppożizzjoni kif jaf jaħdimha. Issa jien ħadibin għall-Prim Ministru. Issa jien ħanerġa' ngħidlek jiena spjegajt ċaru tont illi dak li qed jingħad illi jirħas bil-interconnector jien tajt il-provi f'mod fatwali u għad ma smaċċej mi kap tal-Oppożizzjoni li kontradixxin. Issa naħseb inti għandek tmur tistaqsi l-kap tal-Oppożizzjoni biex jara dak li qed xien hux fatwali, hux veru le. Jiġifieri inti qed tmeri dak li qal-Prim Ministru? Jiena timmeri għall-kap tal-Oppożizzjoni. Jiena fuq dak li qal-Prim Ministru. Il-kap tal-Oppożizzjoni. Prim Ministru għala Ministru. Il-kap tal-Oppożizzjoni jien rispondejt u għadu ma rispondinix. Ħu paċenzja, inti għandek Okay, thank you. Joe Mizzi ħawatu gerfex kemm felaħ fir-risposti tiegħu u ma qabilx ma dak li qal il-Prim Ministru stess dwar id-diskrepanza fil-produzzjoni tal-enerġija bejn l-interconnector u l-Power Station il-ġdida. Li ftit tal-jemilu Muscat għalinna li qed tiswa lill-poplu Malti u Awċi 98 miljun euro iżjed mill-interconnector. Għal 365 ġurnata jiġuk 98 miljun. U issa Joe Mizzi sapruħu bejn il-basla u oxrita u qed ikollu jiffaċċja mistoqsijiet skomdi dwar din il-Power Station. Impjant li l-Awditur Ġenerali f'rapport tal-fuq minn 500 paġna elenka lista ma tispiċċaqat ta' nuqqasijiet u prattiċi li anqlu dubji kbar fil-proġett mill-bidunet tiegħu sa tmiem. Bl-argumenti tiegħu bilan li jiskredita lill-Oppożizzjoni, Joe Mizzi spiċċa mera lill-Prim Ministru nnifsu u lir-rapport tal-Awditur Ġenerali. Bil-Ministru jispiċċa jaħrab hekk kif wasal ħdejn il-karozza li kellu tistennieh. Mhix inveru fid-direzzjoni tajba. U sadattant għajna ma nafux min qed iħawwad fil-kalkoli jekk hux il-Prim Ministru jew Joe Mizzi.